illum ser nħallu fidejn Caroline Tonna biex tlaqana ma' Dr. Gordon Kalleja li huwa Associate Professor fid-Digital Gaming fl-Università ta' Malta u dan ħoloq logħba pjuttost interessanti Pablo ħalli naraw eżattament fiex tikkonsisti permezz ta' dan is-servizz li qed jitwassal għalikom mill-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti bħalma nagħmlu ta' kull ġimgħa aħna. TVAM qiegħed iwasslilkom ftit informazzjoni fuq digital games u miegħi għandi lil Dr. Gordon Kalleja. Fil-fatt Gordon huwa Associate Professor fl-Università ta' Malta fl-Institute of Digital Games kif ukoll Associate Professor fl-Università dwar riċerka fuq dan is-suġġett ġewwa Copenhagen. Gordon, inti qed toħsieb dan l-Institute ġdid fl-Università ta' Malta. Tista' tgħidli fuq liema livell qiegħed u lil min qegħdin tattiraw? L-Institute tal-li foka fuq postgraduate education ġifiri natu masters li għanda ġiex streams differenti, nixbdu nis minn backgrounds ta' programming u ta' computer science oriented u stream oħra li tiġbet nis jiġu minn humanities, social sciences u għassaċ id-disciplini kollha minn anthropology, sociology, philosophy, literature. U l-għan tal-kors u li nagħmlu l-istudenti tagħna jibnu l-lob, jiddiżenjaw l-lob interessanti u innovattivi u wkoll nagħmluhom janalizzaw u jiktbu fuq il-lob u jarawhom bħala jikkonsidrawhom bħala media artifact bħal artifacts oħrajn bħal film u literature u hekk. Ġifieri għandu dawk il-ġiex naħat the softer sciences and the harder sciences. U nirdu studenti jażlu jmorru naħa jew oħra. U l-qafas tal-kors kollu huwa game design, kulħadd li jidħol jagħmel game design. Gordon, inti wkoll kont involut issa riċenti f'logħba tal-computers li għamlet suċċess u din jisimha Will Love Tear Us Apart. Allura dina titratta dwar l-imħabba? Iva, hija propjament hija adaptation ta' diska minn Joy Division dwar relazzjonijiet u l-imħabba. U din hija pesti adaptation ta' ovvjament hi wkoll titratta dwar iktar mill-imħabba fuq il-relazzjonijiet. U l-iktar relazzjonijiet li qegħdin ħajkunu ħajspiċċaw. Hija naqra skura biex ngħidu hekk. Ma fil-fatt tieħdok challenge minn livell għal ieħor biex tasal għaliha u wkoll adattajta mal-lirika? Iva, kull vers ta' diska jiġi espress f'livell fil-logħba. Ġifieri hemm 3 versi fid-diska u hemm 3 livelli fil-logħba. Tibda b'argument, inti qed għandek argument li jkellek kemm il-darba mal-partner tiegħek, u mbagħad tkompli tiġġieled mal-problemi tar-relazzjoni. Ma mhux ħassar il-logħba għal dak li jkun. Kemm kien instrumentali il-Malta Arts Fund f'dan il-proġett? Ovvjament mingħajr ma stajx nagħmluh. Jella nikteb stejjer ukoll fiction u nista' nqoll bil-qiegħda u niktibhom nikrea l-immaġini tiegħi għandi f'moħħi ngħaddihom il ħadd ieħor mill-kitba. Imma meta jitlu media bħal logħb ma tistax tagħmilha waħdek. Hija kważi impossibbli li ssib xi ħadd li għandu talenti kollha li jaf programma, jiddiżinja, janimate, jagħmel modeling u game design u l-kitba u kollox. Għaw dejjem għandek bżonn team. Biex taqgħad team ta' artisti flimkien, ovvjament titħallasom. U għalla volja ħdimna n-nies kienu ġenerużi ħafna fis-sigħat li Tomax forsi għal kull sija li poġġew li tħallsu għalija għamlu 4 sigħat oħra xogħol. Imma minn l-Arts Fund ma kienx immexxi nixbor team ta' Maltin biex noħroġ il-logħba. Ġifieri minn l-Arts Fund di ma kienx issir. Ġifieri dak kien sforz komplut ta' artisti u programmers Maltin. Fil-fatt meta ġejtu tippreżentawha barra minn Malta, kif intlaqet? Konna sorpriżi ħafna li nġabret minn media kbira, sites u magazines kbar, Spin, Fact, Rolling Stone u PC Gamer.
U ntlaqat mod tajjeb ħafna. L-aħħar darba li ċekkjajna kien hemm 280 website magazine differenti li feature jawa, u l-ewwel ġimgħatej kienu storm ta' emails, podcast, intervisti ma' radio stations differenti ma' dinja kollha ġifieri. U bqajna għambel ħin ta' suċċess li kisbet. Gordon, inti ktibt ktib u anki diversi academic papers u chapters f'kodba wkoll dwar dan is-suġġett. Milli ma aspett ħatta dan digital games? Il-focus prinċipali tar-riċerka tiegħi hi dwar l-esperjenza tal-player fil-logħba. Xi jixbdu lejn il-logħba u xi kien tiġri fil-moħħ waqt dak li jkun qiegħed jilgħab. Tendenza f'akkademja li tħares lejn dil-area li naraw bħala esperjenza waħda, gameplay jew immersion or whatever. U minflok naqsmuha u naraw eżatt xi tiġri fil-moħħ. U r-riċerka tiegħi fuq hekk, liema parti tal-moħħ u liema tip ta' esperjenzi jiġu engaged mill-logħb. U wkoll nikteb fuq narrattiva kif il-logħb ibidlu l-idea tagħna ta' narrattiva u kif nistgħu ngħidu stejjer nikkomunikaw stejjer minn ġollogħb li huma differenti ħafna minn nikkomunikawhom film jew ktieb. Inħajjarkom mela li taraw din il-logħba Will Love Tear Us Apart u anki studenti biex jieħdu iktar sem f'din il-karriera diġitali.